Il-ħamis filgħodu fiċ-ċentru interattiv tal-Esplora telekonferenza dwar il-vetturi elettriċi u l-interess fihom li qed dejjem jikber bħala parti mill-qalb ambjentali f'dinja aktar avanzata teknoloġikament. Din il-konferenza ġiet organizzata mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjonijiet bilan li tindirizza l-isfidi li tista' ġib din il-bidla filwaqt li tipprovdi aktar informazzjoni utli lil imsieħba kollha li jmissu u jaħdmu f'dan il-qasam. Fil-fatt din il-konferenza laqgħet fih dana numru ta' stakeholders ewlenin biex jiġi diskuss dan is-suġġett ferm importanti li kull ma jmur qed narawh jiddomina aktar il-qasam tal-vetturi f'pajjiżna. Sa wissu tal-2023 f'pajjiżna kien hawn aktar minn 7300 karozza elettrika fit-toroq Maltin u Awċin. Tkellimna ma' Adrian Gallia li huwa d-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjonijiet fejn spjegalna f'aktar dettall l-importanza ta' konferenza ta' dan it-tip brabta mal-qasam in kwistjoni. L-iskop ta' din konferenza huwa li inqajmu iktar għarfien tajjeb iktar edukazzjoni biex dak li jkun jaf x'għandu jagħmel. Bħalissa naħseb li l-fatt li hija teknoloġija ġdida hemm daqsxejn ta' biża', hemm daqsxejn ta' imma tajt se jiġri, imma tajtek hemm ħafna domandi. U din il-konferenza ħassejna l-importanza tagħha għaliex irridu nibdew nindirizzaw dawn id-domandi, irridu nibdew nagħtu soluzzjonijiet għal dawn id-domandi, irridu nibdew nagħtu risposti. Is-Sur Gallia apponta lejn diversi fatturi għaż-żieda ta' vetturi elettriċi f'pajjiżna fosthom l-inċentivi mill-Gvern fl-aħħar snin. Wasostna kif dan jawgura tajjeb speċjalment favur l-ambjent ta' pajjiżna e kif kull ma jmur aktar vetturi elettriċi ifissru inqas tniġġis. Li nitkellmu dwar kif nużaw l-enerġija li naqsu l-enerġija li ġejja mill-fossil fuels jekk ma nieħdux passi konkreti biex nibdew dan it-tnaqqis. U il-fatt li inti qed tuża karozza elettrika jew inkella għadha pitada tirriplejsja vetturi li taħdem bħalissa bil-petrol jew bid-diesel u tirriplejsja b'vettura elettrika qed tagħmel pass konkret li dan is-sostenibilità.